Jaħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħobb tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew ma gedduma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Imma skur, rajtu, skur, smajtu, dik statwa ma jistax ikun, smajtu jatas. Skur, maġ biza. Mux sandoq ta' mandiċ mo. Għana meċa ġoħra ħan ninsa. Għaw ktib. Ok, il-praspar. Torsettu. Il-mostru tal-bahar. Kien wissu u kienet qed tagħmel ħafna sħana. Orsettu kien sejjer jixtri mill-van ta' Frida l-Fenka biex jifriska ftit. Dan il-van kien kbir u sabiħ. L-annimali tal-villaġġ kienu jsibuh dejjem ħdej il-baħar fi ġranet sħan bħal dawn. Ta' xi tridu l-ġelat, Orsettu? Staqsiet Frida l-Fenka. Mela, beda hu. Wieħed taċ-ċikkolata, ieħor tal-vanilla, u ieħor tal-frawli wkoll jekk jogħġbok. Il-Marelli kollha lik dawn, staġbet il-Fenka. U mela, taħseb li ma nniżżilhomx? Tidher li jors kemm inżaqqiq. Grazzi Frid, weġiba taqsdik kieku qaltlu kompliment. Jimporta tagħmlilhom daqsxejn għasel fil-wiċċ ukoll. Ukoll, reġgħet staġbet Frida. Mela le? Meta Orsettu telaq kuntent bit-tliet ġelati tiegħu. Pom! Peppa l-baqra baqgħet diħla ġa fih u waqqatlu l-ġelati kollha fuqha u mal-art. Ara fejn int mixja Peppa? Għajat Orsettu. Peppa nfexxet tibki. Ma ġara xejn, għalila. Awa! Peppa waqfet tibki u qaltlu. Ġejt, niġri, għax ħadd qata. X'ġara mela? Rajt mostru. Kont qiegħda nagħum u mostru tal-baħar qabadli siqi. Orsettu f'qalbu beda jitħaq biha. Mostru tal-baħar. Dawk l-affarijiet ma jeżistux. Ejsa, tibżax, għalila hu. Issa ħalli f'idejja, nara jien dax mostru hu. Peppa l-baqra għaddila u ħaditu fil-post fejn qabada l-mostru. Emmek! Peppa puntat lejruqa fil-baħar. Ħadd ma kien qed jom dik in-naħa. Orsettu mar jom fejn puntatlu Peppa l-baqra. Peppa baqgħet titried bil-biża' fuq ir-ramel. Issa nurija jien kif ma' l-ebda mostru għal bejnu u bejn ruħu. Iżda f'daqqa waħda bjad bil-biża' ħax xi ħaġa tiġbidlu siequ. Bil-qata telaq jom jiġri lura l fuq ir-ramel. X'ġara? Għajtet Peppa mbikma. Xejn, kiedeb Orsettu. Ġejt biex nirrilassa ftit għax qabadni buha wiċċ. Sibtu l-mostru. Orsettu tħasseb. Le, ma rajt xejn stramp. X'ħat għamel issa? Qed nara. Weġiba u jġebbet il-mustaċċi puntati ta' taħt imnieħru. Ra lis-Sinjura ronfla l-qattusa ħirġa fuq id-dajsa tiegħu u ġitu jdejha. Ej, għajat lis-Sinjura, jimporta nistaqsik tagħmilli pjaċir żgħir? Is-Sinjura beżgħet minnu. Xi trid? Staqsietu. Għandi bżonn niċċekkja xi ħaġa fil-baħar għax Peppa l-baqra qalet li rat mostru. Mostru! Wersqet il-qattusa mbeżza. Nista' nitla' fuq id-dajsa tiegħek ħalli nara jekk hux vera qiegħed hemm jekk jogħġbok. Itla' imma ddumx. Jien minix ġejja miegħek. Ronfla l-qattusa niżdet minn fuq id-dajsa u Orsettu tela fuqha u beda jsuq fid-direzzjoni li kienet qaltlu Peppa.
Żgur ġejt smajtu. Żgur, żgur,